F'dawn l-aħħar 4 snin starriċ wieħed wara l-ieħor wara biċ-ċar li l-akbar tħassib tal-Maltin u l-Awċin kienu it-traffiku, l-ambjent, iż-żieda fil-popolazzjoni u l-iżvilupp mhux sostenibbli. 4 snin ta' appelli u protesti kawża ta' ekonomija tal-kwantità li ġab unikament dan il-gvern mingħajr viżjoni fit-tul. Biex issa l-istess mexxej laburista Robert Abela sostna li hu u t-tim tiegħu għandhom il-kredibilità biex jindirizza dawn l-isfidi wara 13-il sena ta' kriżijiet li sfortunatament ma waqfux jakkumulaw. Robert Abela insista li l-fokus tiegħu huwa il-benesseri tan-nies madankollu għad-differenza tad-diskors tiegħu il-fatti juru li s'issa m'offra ebda soluzzjoni għat-traffiku, il-popolazzjoni u t-tniġġis. Wara da snin kollha qed jappella lil poplu sabiex iżommu kontabbli ta' kliemu għalkemm ammetta illi perfett mhux. Nkunu rridukom illi żommuna kontabbli. Perfetti ma konniex u x'aktarx qatt mu se nkunu. Surrealment, Robert Abela qal li hu jmexxi kabinett u grupp parlamentari mill-aqwa. Dan minkejja li sansitra fil-grupp parlamentari preżenti għandu membri li sansitra l-eżekuttiv tal-Partit Laburista għal ilhom il-bieb milli jikkontestaw għal din l-elezzjoni. Minkejja din il-kontradizzjoni u insista li mal-Labor taf fejn sejjer il-pajjiż. Biċ-ċifri u s-surveys juru biċ-ċar li sfortunatament taħt amministrazzjoni Laburista il-pajjiż sejjer f'aktar traffiku, aktar żvilupp mhux sostenibbli u aktar ansjetà fost il-familji Maltin u Awċin. F'Malta illi int ċertament m'għadekx tista' taraf.